Inselmulkom u nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. U din il-ġimgħa qegħdin hawnhekk Marsa Xlok ġo triq il-Patrijiet Terezjani. U jiena qegħdin fi triq il-Patrijiet Terezjani x'tistenna li wieħed jagħmel? Tmur tintaqa' mal-Patrijiet Terezjani. Le, kont se ninżel sa x-xatt ta' Marsa Xlok. U l-ewwel sejjer ix-xatt ta' Marsa Xlok jiena ħanaħodkom ftit il-bogħod fil-Knisja tal-Madonna tas-Silġ. U qegħdin hawnhekk Marsa Xlok li hu famuż u magħruf bħala l-villaġġ tas-sajjieda u ngħid jien jekk tiġi fil-villaġġ tas-sajjieda ma tmurx kellem sajjied, tlaqna. Bonġu. Bonġu. X'ismek jien? Jien, George. George, kif jien, George? Bil-qiegħda fuq il-Bernal. Kif jien il-ħajja tas-sajjied? Mhux sajjiet jien. Mhux sajjied. Mhux in-nimra ġa fejk jew. Eżatt. U kemm ilek sajjied? Mhux omri kollu. Umru kollu. Sena. U Għaddi żor. għandek iż-żar ukoll tilgħin? La, tlekanti żor konna mmorru fuq il-beħer mhux bħallu ma tistux tew żor miegħek. Issa veru aħjar f'nofsa beħer ma l-familja timmissiju Mhux hekk, le hekk. Minn tim il-barra u U qabel qaskelkom mobiles ma kellkom xejn llum il-ġurnata. Mussa du satellite u du. Tajjeb. Internet m'għandniex għax xogħli. Isma' jien minn hawn nirringrazzjakom ta' xogħolkom tajjeb u awguri. Għal ġunju li ġejja u l-olju. Kont tixtieq tiġi tagħmel aħna mhux ma dawk għax dawk. Mux ħajġi jek bla flus sada Dawk jietnu fuq il-beħer, tibżux. Għadsik tiġi maħna nisuk daqs beħri nisiw. Intuk samek daqs beħri. Aħna l-talablu t-littim imxi maħna u kantu ku pjaċir. U bħalma għattilkom din hija l-Knisja tal-Madonna tas-Silġ. Ftit il-bogħod iktar il fuq fl-Olja hemm ukoll il-Fortizza tas-Silġ li ġiet mibnija fl-1883. Hawnhekk ukoll hawn il-Monasteru tal-Karmelitani Skalzi. Jew kera tal-Patrijiet Terezjani bħalma jisimha triq. U ħanaqtalkom il-kurzi tal-dawk li qed jistaqsu li x'aktar huma ftit imma li jixtiequ jkun jafu għaliex jgħidula tas-silġ imma hemm ġrajja interessanti. Dak kien hemm papa illi ħolhom f'nofs Awwissu bolja mimlija silġ. U l-ġrajja riedet kienet ġa maħsuba minn qabel li fejn kellu jitfaċċa dan is-silġ kellha tinbena kappella. Insomma xaġek li nista' ngħidilkom imma li tradizzjoni ġriet waslet anke Malta li ma jagħmilx snow imma xorta għandna kappella dedikata lill-Madonna tas-Silġ. Ftit il-bogħod mill-Knisja tas-Silġ hawn sit storiku, is-sit tas-Silġ, illi dan il-post imur lura għal ħafna snin. U biex xieraq la triq jisimha triq il-Patrijiet Terezjani illi nkellmu Patri Terezjani, illi ilu jafni minn du kont baby u ġvera fadel. Ek jgħidu. Għandna l-Patri Eusebio, imma intom Patrijiet Terezjani jew Patrijiet Karmelitani Skalzi. It-tnejn. Patrijiet Terezjani għaġġejjin minn Santa Teresa. U Patrijiet Karmelitani Skalzi għax aħna Karmelitani u suppost din ħafin. U minn tilbistu żarbu. Għalijena l-bistu għax inħoss il-bart. Patri, kemm ilek f'dan il-kunvent? Kemm f'dan il-konvent. Snin kbar, il-fuq minn 30 sena. Żgur għax kont għadni tarbija jiena, mhux hekk. U hawnhekk kemm qegħdin nies u x'in il-funzjoni tagħkom? Naqegħdin tlieta, dan hija dar tar-ritiri, muha ġifieri għall-ritiri kemm jista' jkun biss, tafhimni. Naċċettaw ritiri ta' ġurnata, ta' weekend, tafhimni. U anke ta' gruppi, għax għandna kmamma fejn jistgħu jorqdu. Dal-kurutur li hawnhekk, dik il-mara li hemm hemmhekk qiegħda tnaddaf bħalissa. Ma tix tidher imma ma tix tidher. Biex jidħlu għall-irtiri. Ġifieri hawnhekk huwa post fejn tiġi ssib lilek innifsek u x'hekk. Issib lill-Alla. Iktar mill-lek innifsek. Għax meta ssib lill-Alla mbagħad issib lilek innifsek. U bdik nirringrazzjak Fader tal-li lqajtna hawnhekk u tal-li skomodajnik ftit. Ħaġa żgħira, nirringrazzja lilkom li ġejtu għandi fid-dar tagħna. U biex nagħlqu ħdejn għandna l-Fader Jose, kif inti? Mhux ħażin. Qed narak mdawwar biż-żebbuġ int. Ejvi, għax aħna hawnhekk għandna żebbuġ, għandna s-siġġer ta' żebbuġ u għandna ġifieri anki biex nasru żebbuġ għalina, produzzjoni tagħna. Sewa għalikom biss jew toffru wkoll ħadd ieħor? Ċili wkoll li min ikun hawn xi ħbieb ġifieri li nistgħu
sabiħ. Mux eżempju, jew ta' kunu law saqsu għal-fader għassu. Insomma, ġiri ġrajak u koll hija. Isma' jiminaw nirringrazzjakom proset għal-post li għankom vera sabiħ tajjeb u għal-xol kollu siwi li tamlu mal-komunità. Da mux ix-xogħol propju tagħna, x-xogħol tagħna huwa Zebbux. Le, hobby da. Da hawnhekk dar tal-irtiri. Grazzi ħafna u aħna niltaqgħu id-darba li jmiss.